hello. All right. Testing 1, 2, 3, 4. All right. Sufficient rate nitilqu. Tlaqna diġa qegħdin on air. Insellmulkom minn fuq it-suntier tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fl-Arbawdex għal din ix-xandira diretta tal-Velja tal-Eid tal-Assunta 2026. Hekk f'dan il-misraħ, f'dan it-suntier sabiħ qed jinġabru ħafna u ħafna nies minn kull rokna ta' Malta u Għawdex biex illejla flimkien ninaqdu għal din il-velja ta' talb u tifħir. Bħalissa fil-fatt anke fl-isfond il-kor dioċesan ta' żgħażagħ qiegħed ukoll jakkumpanja dawn il-mumenti permezz ta' innijiet adattati. Qabel ma bdejna din ix-xandira diretta, fil-fatt kien hawn it-talba sabiħa tar-Rożarju. Jiena Lelio Spriteri flimkien mal-kollega tiegħi Lorien Camilleri ser inżommulkom kumpanija għal matul din il-velja li issa ilha tant snin issir hawnhekk quddiem is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex. Jiena wkoll insellmilkom eżis telespettaturi u eżis semmija f'din il-lejla qaddisa l-Eid tal-Assunta. Meta nfakru li Marija ġiet imtella is-sema, mhux telet is-sema imma imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Jistissejjaħ ukoll id-dormizzjoni, ir-raqda ta' Omna Marija. Żgur illi it-tliet ijiem illi damet fil-qabar Marija ġisima ma kienx mittifes bħalma jkun mittifes il-ġisem tagħna u għalhekk ġiet imtella s-sema bil-ġisem ukoll. Tajjeb illi ngħidu illi din hija xandira diretta kif qal Lelio mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu ġewwa l-Arb Għawdex. Hekk din hija lejla velja li kienet ħafna l-qalb il-qaddej Talla Dummi Kilattard illi l-fdalijiet tiegħu issa qegħdin jinsabu propju hawnhekk f'dan is-santwarju tant għażiż għalina il-Maltin u l-Għawċin. Infakru dejjem x'seħħ hawnhekk f'dik il-kappella fejn illum hemm tant devozzjoni, tant jinstema' talb f'dik il-kappella ċkejkna li hija maquda mal-kumplament ta' din il-Bażilika. Hemmhekk Karmni Grima tisma' lil Omna Marija sejħilha ejja u titloba tgħid tliet Ave Marijiet fġieħ dawk it-tliet ijiem li ġisimha dam fil-qabar. Ta' min jgħid li l-pittura tal-Madonna ta' Pinu propju hija l-pittura dedikata lil Omna Marija mtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem Santa Marija kif aħna insejħula. U hemm dik il-ġakulatorja ħelwa marbuta anke mal-erbat bitħejjija li bdew fl-ewwel 4 ta' Mejju kull sena hekk jiġri, ikun hemm dawn l-erbat bi preparamenti għallum għal din propju din il-festa. Tingħad din il-ġakulatorja kull min isegwi il-ċelebrazzjoni Ewkaristika b'mod speċjali meta titqaddes mir-rettur Dun Karm Refolo jismagħha hija vera sabiħa. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. Nisimgħu diġà l-animazzjoni ta' din il-lejla li fiha żewġ taqsimiet. L-ewwel ikollna sezzjoni fejn issir talb u qari marbut ma' dan l-Eid tal-Assunta, imbagħad fit-tieni parti ikollna l-ċelebrazzjoni Ewkaristika mmexxija mill-Isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. L-ewwel parti ser titmexxa mir-Rettur Dun Karm Refolo. U nagħtu glorja lit-Trinità qaddisa għaliex illum il-Verġni Mqazza Marija tinsab bir-ruħ u l-ġisem fil-glorja tas-sema u għalina hija sinjal jiddi ta' tama żgura u ta' faraġġ għal poplu ta' Alla fil-mixja tiegħu lejn is-sema. Jekk hawn xi persuni jixtiequ jirċievu s-sagrament tal-qrar, jersqu lejn l-eqreb saċerdot
natu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni u faqda sħiħa mal-Knisja tal-Orjent ejjew flimkien infaħru lill-Alla binnijiet u salmi. Il-kant ser ikun mill-Kor Djoċeżan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Inqumu bil-wifqa u nsibu numru 1 mill-fuljett tal-kant, Għena ta' qalbna. Dejjem verġni għat mit-tifsa, nidat ilma int Marija, lewn ħaddejk xefa iżerna, kull ġiħoġ baġejt monija, o ġenna tal-loli, taġġeb inti bi du sitek bli mazbuħija sidek bitrek u itxek xidata tjubitek slim alik ena ta' qalbna slim alik faraġ bla tmiem slim alik ena ta' qalbna slim alik faraġ bla tmiem. Inti li fjen opra tal-Alla li għatħarġet min idej sal-ħolqin imil qudiemek f'dawlu inti s-saltan ħdej intajjart fuq ġwienaħ l-anġli fuq il-kwikeb ġejt mollija mitlufa b'żifna ta' mħabba u għollik fuq kull foħrija. Slim alik ena ta' qalbna slim alik faraġ bla tmiem slim alik ena ta' qalbna slim alik faraġ bla tmiem. Taxqed bik tal-la sapienza staġbu l-anġli bik Marija il-ħalli sultana ħatrek blola gratta set dusija. Slim alik ena ta' qalbna slim alik faraġ bla tmiem slim alik ena ta' qalbna slim alik faraġ bla tmiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ta' Kristu xoxt li jillum tella fis-sema lill-ommu il-Verġni Marija timla qlubkom u tibqa' magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti f'dan il-lejli ta' festa ninaqdu mal-Knisja kollha u b'fidi sħiħa fil-misteru tal-qawmien nistqarru dak li tkanta, il-liturġija Biżantina. Il-qabar u il-mewt ma rebħux fuq l-om tal-Alla li qatt ma tieqaf tidħol għalina u tressaq talbna.
dan li tnissel f'ġu verġni tella għal ħajja lill-Omm il-ħajja. Nibdew mela b'ferħ qaddis u nfaħru lil Kristu bidu u kawża tal-qawmien tagħha li llum tella ħdejh lill-Ommu Safja u trasfigura fid-dawl glorjuż tiegħu xbija ħajja tal-Knisja futura. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-ħajja tan-Nisrani hija waħda testennija għas-Salvatur. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Il-Verġni Marija tallimna nisru u tistedinna biex bħala nożru f'qalbna il-kelma ta' bina għax fih qalbna tistrieħ. Għal dan is-salm inwieġbu permezz tal-antifona li nsibuha numru 2 fil-karti. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla, bl-imsiebaħ fidejna u libsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm fidejk xortija. Il-kejl tani għart li taxxaq, mesni s-sem tas-sew għal-qalbi. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla, bl-imsiebaħ fidejna u libsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Flimkien, tul dan il-lejl aħna nisru o Alla, bl-imsiebaħ fidejna u libsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla, bl-imsiebaħ fidejna u libsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Għalkemm il-kodba apokrifi mhumiex kodba evanġeliċi u mhumiex meqjusa bħala kitbiet imnebħa mill-Ispirtu Santu, huma xogħlijiet tal-ewwel żminijiet tal-Knisja u jagħtuna rakkonti li ma nsibux fil-Vanġelu, fosthom it-twelid tal-Verġni Marija kif ukoll l-aħħar mumenti ta' ħajjitha fuq din l-art. Fir-rakkont li se nisimgħu insibu l-aħħar innu ta' tifħir tal-Verġni Marija lil Kristu bina, innu li juri s-sentimenti ta' gratitudni ta' Omna Marija lejn is-Salvatur tad-dinja. Mill-kidba apokrifa. Infaħrek għaliex inti dbirek lil kulħadd. Imbirek l-amara glorjuża tiegħek. Imbirkek għaliex inti tagħti d-dawl u ġejt tagħmmar f'ġufi. Imbirek l-opri kollha ta' idejk li jobduk f'kollox. Imbirkek għaliex inti dbirek lilna. Imbirek il-klim ta' fommok, klim li jagħti l-ħajja u ġi moti lilna. Int kont wetni li meta ħajti tkun waslet fl-aħħar, tiġbor ma' ġembi l-apostli tiegħek. Hawn huma u jiena ninsab f'nofshom bħal Dilja Ammila kif dejjem kont miegħek. Imbirkek kull barka. Iva, għandek weda oħra. Kont tgħid li meta noħroġ minn ġismi jien narak. Inqumu bil-wiefa.
Il-ħajja tiegħek u Marija kienet ħajja tarat il-ħajr lill-Alla. Tagħna Marija, ħalek aħna rridu nfaħru lil Mulej. Ibqa' imxi magħna tul it-triq. Urina l-ħwejjeġ kbar li l-Mulej jagħmel magħna. Fakkarna fil-ħnina kbira ta' Alla missierna biex narfu nħobbu. Ħatkun ħajjitna innu ta' tifħir lill-Alla sakemm jasal il-jum li fih niltaqgħu miegħek fis-sema biex infaħru lill-Alla għal dejjem. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-Verġni Marija hija xbija ħajja tal-Knisja, hija l-arusa fidila lejn il-kelma tal-arus divin. Dan l-innu tal-Knisja Bizantina jistedinna biex nibnu ħajjitna fuq il-kelma ta' Alla. Inwieġbu bl-antifoli li nsibu numru 3 fil-karti. Nosf qalbi il-kelma tiegħek biex qatt ma noffendik bid-dnubi. Imbierek inti, o Mulej, urini ir-rieda tiegħek. Xoftejja not il-ġudizzji ta' fommok. L-għaxqa tiegħi li nimxi fid-digriti tiegħek. Dan huwa għalija l-aqwa ġid. Flimkien, il-korijiet tal-anġli jannu in-nijiet ħdejn il-qabar li fih ġismek jistrieħ u li għadu jiddi b'dawl divin. Irrid naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek. Irrid inħares triqatek. Il-ferħ tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ninsaqat kliemek u Alla. Jiena barrani f'din l-art. Ma naħbeq qatt il-kmandamenti tiegħek. Xewqti hija li nagħmel ir-rieda tiegħek dejjem u f'kull ħin. Flimkien, l-art kollha tqimek u tadurak o Kristu u tkanta innu ta' tifħir lill-ommok li sejjaħtilha minn dan l-eżilju għal ħdejk. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. Mulej Alla tagħna li għamilt lil Verġni Marija mudell għal min irid jilqa' u joss il-kelma tiegħek, iftħinna qlubna għas-smieħ ta' kelmtek u bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu għamel li aħna wkoll insiru tempju qaddis li fih tammar il-kelma ħajja tiegħek li inti s-salvazzjoni tagħna. Amen. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-Knisja mhux biss hija omna, iżda wkoll l-allima tagħna. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu hija tibqa' taqdi din il-missjoni li rċeviet mingħand l-Imgħallem Divin. Nisimgħu b'attenzjoni dak li tallimna permezz ta' Sant'Andrija ta' Kreta dwar it-tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. Qari mill-omilija tar-raqda tal-Verġni Mbierka ta' Sant'Andrija ta' Kreta. Min għandu fidi sħiħa jiġi mingħajr telf ta' żmien. Jiġi fis-santwarju tal-Verġni u frod din l-esperjenza jaraf li sab dak li tantilu jfittex. Dan jasal għalih permezz tar-rikonċiljazzjoni. Irrikonċiljaw ruħkom ma' Alla. Araw lajn mingħajr tmiem tal-ħajja ta' dejjem. Intom li tinsabu mejtin ejjew ixorbu mill-lajn tal-ħajja. Araw ix-xmajjar eterni tal-ħajja. Ejjew intom il-koll sabiex tiksbu l-immortalità. O bint Adam u Alla. O art verġni nejn ħareġ it-tieni Adam eqdem mill-ewwel wieħed. Liema qabar jista' jagħtik
li ma art tista' tilqek li mimħabba dusitek tinsab il-fuq mis-smewwiet u mill-istess natura tas-sema. Li ma ngwent, li ma fwieħa għal ġisem tiegħek. Dak il-ġisem immakulat mimli tjubija, maħfra, għajn ta' kull perfezzjoni u mingħajr l-ebda tħassir. Li minnu ġina id-divinità fejn hemm il-perfezzjoni li permezz tagħha ġietna s-salvazzjoni. Infatti, inti tassew sabiħa u ebda teba ma hemm fik. Bliema xuftejn ser niċċelebraw il-ħruġ tiegħek mid-dinja. Bliema leħen u bliema kliem ser infaħru il-kobor tiegħek. Infatti, kull il-sin jigglorifikak. Kollu gratitudni il-bniedem isejjaħlek om tal-ħajja. Il-qabar ma jistax jilqek. Dak li jitħassar ma jistax idallam il-ġisem tar-reġina. Mur mela, mur fil-paċi. Ħalli dill-amara tiegħek tad-dinja sabiex twassal għand il-mulej in-natura maħluqa, dik in-natura li aħna parti minna. Tant li diġà sa minn meta kont fost il-bnedmin inti kellek parti żgħira mill-art tagħna. Iżdissa minn meta ħallejt din l-art id-dinja kollha tħares lejk bħala l-akbar ġieħ tagħha. Idħol fil-glorja tal-għaġeb, fid-dawl etern, fejn tassew hemm il-vera ħajja u hemm is-saltna tad-dawl. Taxxaq biżbuħija ta' ibnek. Il-kelma tal-Knisja. Nroddu Ħajr lill-Alla. Inqumu bil-wifqa. O Marija, itfaħarstek qaddisa fuq dawn uliedek li jinsabu miġbura biex jiċċelebraw id-daħla qaddisa tiegħek fis-sema. U għalhekk nitolbuk ilqa' dan it-tifħir tagħna f'ġieħi 3 ijiem li l-ġisem tiegħek dam fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Tintem l-ewwel parti ta' din il-velja ta' Omna Marija imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Nfakrukom li din hija xandira diretta minn fuq it-suntir tas-Santwarju Bażilika ta' Omna Marija ta' Pinu ġewwa l-Ar Pawdex illum 14 ta' Awwissu tas-sena 2026. Xinkonna qegħdin nitolbu dawn it-3 Avemarijiet
ftakart fik li qiegħed issegwi din ix-xandira diretta u ftakart ukoll fil-ħtiġijiet ta' dawk illi huma l-bot mill-mulej nitlob lill-Omna Marija tressaqhom. Niftakar ukoll f'dak il-mument illi xi wħud minna żaru dak illi jinżamm bħala l-qabar fejn Omna Marija ġisimha dam 3 ijiem fih qabel ma ġiet imtella s-sema fir-ruħu fil-ġisem fl-art imqazza propju hekk fil-witt tal-Kedron mhux tant il-bot mill-Ġetsemani. U għalhekk nitlob ukoll għal paċi fid-dinja b'mod speċjali fl-art imqazza fejn Omna Marija trabbiet u għexet sakemm ġiet imtella s-sema. Sa nħejju ruħna għaċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. L-ewwel parti kienet immexxija minn Monsignor George Buġejja li kien ukoll isqoff fi Tripli u li propju kien ordnat isqoff f'dan is-santwarju tant għażiż u kien iddedika wkoll il-missjoni tiegħu lill-Omna Marija ta' Pinu. Issa qed nisimgħu il-kant tal-introjtu ukoll qed naraw illi ċ-ċelebrant u dak li kienu jakkumpanjaw deħlin fil-Knisja u issa nistennew sabiex minn hawn ftit mumenti oħra tibda l-proċessjoni taċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika li l-lejla hija msejħa l-ikla imqazza. Inkomplu nisimgħu dan il-kant sabiħ mill-Kor Djoċesan u mill-kantanta Pamela Bezzina. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek għaddisa Marija u għom il-bnedmin għana midimba issa u fissija tal-mewt tana issa u fissija tal-mewt tana Verament kant sabiħ, sublimi li jakkumpanja dawn il-momenti. Issa anke kif jkollna l-introduzzjoni ta' ċelebrazzjoni Ewkaristika jkollna wkoll it-tħabbira tal-Eid tal-Assunta li dan huwa l-Eid tas-sajf, l-Eid tal-Assunta. Infakru wkoll illi bejn dawk il-ħitan eżis ta' dik il-kappella li hawn kustodita ġadin il-Bażilika, Omna Marija ma semmetx leħinha biss lil Karmni Grima, imma wkoll lil Franġisk Portelli, mhux French tal-Arb. Għax dak kien French tal-Arb għex wara dawn it-tnejn wara Karmni wara Franġisku. Franġisku Portelli l-qabar tiegħu qiegħed ħdejn dak ta' Karmni hawnhekk fil-Bażilika Santwarju. U stqar ma' Karmni illi l-ewwel nistaqsija għalila smajt xi leħen xi darba f'dik il-kappella u jweġbitu iwa. U hu għalila illi Omna Marija talbitu jkollu devozzjoni għall pjaga l-moħbija tal-ispalla tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Allura Omna Marija semmet leħinha darbtejn f'dik il-kappella u nistħajjel hekk jiena ta' bniedma li jien
illi la femuwa kelmithom bl-aċċent ta' bid-djalett tar-raħal, ta' dan ir-raħal li kienu jgħixu fih l-Arb. Hekk, kienu mumenti għaddisa għal dawn it-tnejn li aħna għadna ngawdu l-frott tagħhom sal-ġurnata tal-lum, inkluż anke il-ħidma kemm spiritwali u anke fejn jidħol fejqan ta' French tal-Arb li kien jagħmel bl-interċessjoni ta' din l-om tant għażiża li tħossa ssejjaħlek hekk kif titfaċċa fil-bib ta' dan is-santwarju tgħidlek ejja, idħol, ejja żurni. Hawnhekk fuq it-suntier hawn replika tal-inkwatru u wkoll hawn Ġesu kurċifiss sabiħ intom li qegħdin issegwu din ix-xandira minn fuq il-mezzi tat-televiżjoni jew tal-internet qed taraw ukoll dawn ix-xeni sbieħ ta' dan is-santwarju tant għażiż mhux għalina biss imma wkoll għal ħafna nies li jgħixu barra minn xtutna u anke pellegrini li jiġu minn diversi pajjiżi iżuru dan is-santwarju tant għażiż. Kif qednilkom aħna qegħdin nistennew li jkollna l-bidu ta' ċelebrazzjoni ewkaristika l-ikla imqazza ta' dan il-lejl u l-għid tant għażiż għalina l-koll. ċelebra l-għid billi joqgħod madwar il-mejda ewkaristika biex jagħmel l-ikla tal-mulej. Ikla li trid tfakkarna fil-mejda tas-sema. Meta l-koll flimkien qatt ninġabru ma' Omna Marija, mal-anġli u mal-qaddisin kollha biex nagħtu glorja lit-Trinità qaddisa. Inqumu bil-wifqa biex nilqgħu ir-raj spiritwali tagħna filwaqt li permezz tal-kant jitħabbrilna l-għid tal-Verġni Marija. Nistidnukom sabiex bil-kant tar-ritornell il-koll b'vuċi għolja nuru il-ferħ tagħna u nistqarru. Dan hu l-għid tal-Verġni mbierka, tila bil-ġisem fil-glorja tas-smewwiet, bidu glorjuż tal-Knisja futura lejn milja fis-saltna mal-ħallieq.
دعوا اليوم اللي فيهم الله بلا تيمة في كنيستها بلا ميتيب صفي طويل الدين تيربا فويتا وسيرتا العبر دعوا اليوم اللي فيه جسوع دام جديد ربي فوق يطلب وفوق الموت يولي يهديه للميفان جديدة فرجني وبيدينتي في الغلطان تعالوا ليك تعال فرجني بيركا تيلا بالجسم في الجلوريا تسمويت بيتو glorious al Cristo tal futur nei Biblia visat nota alim ويوم تستوهيني اللي فيه الراجل والمرأة مخلوقين شبيهة الله يرجعوا يكوستولوا نصبوهية ويوم تفستا اللي فيه بيرابين سيون المحبوبة تيجي بريزنتاتا بحالا العروسة للهروب امسينا باسبوعية الأكثر صافية تعالوا ليك تعال فرجني بيركا تيلا بالجسم في الجلوريا تسمويت بيتو glorious al Cristo tal futur nei Biblia visat nota alim Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Miegħek ukoll. Kemm xi ħaġa sabiħa miġburejn il-lejla hawnhekk fuq it-suntier tal-Knisja tal-Madonna ta' Pinu imdawrejn, imħadnejn bħalli kieku minn paridejn bil-misteri ta' Rużarju Mqaddes, bil-ħajja ta' Marija. U allura jixraq li l-lejla fl-imkien hawnhekk propju f'dan il-post iċċelebraw l-iskop lan ir-realizzazzjoni twettieq ta' din il-ħajja fit-tloħ tagħha fis-sema. U niċċelebraw mhux biss lila imma wkoll il-Knisja tal-Futur. Jiġifieri dak li se jiġri lili, li se jiġri lilek lil kull wieħed u kull waħda minna. Jew nimtlew bit-tama l-lejla, għaddejjin minn xi għaddejjin. Mill ma problemi għaddejjien huma li ma huma. Jew nimtlew bit-tama bil-fiduċja. Jew nħallu lil Marija tkun id-dawl fuq id-dlam tal-istorja tagħna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija jew narfu li aħna kollha mitinbejn. Imma jew narfu li aħna mħadnejn mhux biss minn Marija ma wkoll mill-ħniena kbira ta' Alla. Jew narfu li aħna maħfurejn u maħbubejn fis-skied. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kom ħuti li jiena dniebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen.
Gloria lill'Alla filoli tasmewit. Nitolbu. O Alla, inċħetta għajnejk fuq iċ-ċokon tal-Verġni Mqazza Marija u kabbarta billi tajt tal-grazzja l-sirom ibnek il-waħdini mamul bniedem. U l-lum ollejta fil-glorja tas-sew tal-aġeb. Atina lajnuna tat-talb tagħha biex kif int salvajtna bil-misteru tal-fidwa ekk ukoll tollina fil-glorja tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa ser ngħaddu għal-liturġija tal-kelma. Lesti nisimgħu
u nilqaw il-kelma ta' Alla. Il-qari mhux biss jirreferina għal Verġni Marija l-arka meħuda f'dar il-mulej, il-ġenna, imma jurina l-ġmiel li bih għad jitlibsu dawk li f'ħajjithom jilqaw lil Kristu. Nisimgħu il-qari bil-fidi. Qari mill-ewwel ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien, David laqqa lill-poplu ta' Iżrael kollu f'Ġerusalemm biex italla l-arka tal-mulej f'post li kien ħejja għalija. U David laqqa lill-uliet Aaron u l-Leviti. U l-Leviti ġarrew l-arka ta' Alla bil-lasti fuq spallejhom, kif kien ordna Mosè skont il-kelma tal-mulej. U David ordna lill-kapijiet tal-Leviti li qasmu lil ħutom il-mużiċisti bl-istrumenti tad-daqq, arpi, ċetri u ċniċel, u jollu u jsemmaw leħinhom oli b'sinjal ta' ferħ. U hekk ġibu l-arka ta' Alla u qeduha f'nofs it-tinda li kien waqqaf għalija David. U offrew sakrifiċċji tal-ħruq u sakrifiċċji ta' sliem quddiem Alla. Meta kien offra is-sakrifiċċji tal-ħruq u s-sakrifiċċji ta' sliem, David birek il-poplu b'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Inwieġbu għal dan il-qari billi flimkien mas-salmista inkantaw l-innu ta' tifħir li għanniet il-Verġni Marija. Insibu numru 2 mill-karti. Ruħi tfaħħar il-komor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Ruħi tfaħħar il-komor tal-mulej u l-ispirtu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qatejja tiegħu iva min issa inqudiem kull nisek jisejjaħ li ħinja. Ruħi tfaħħar il-komor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddis u l-isem tiegħu. Ruħi tfaħħar il-komor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera il-qawwa ta' driju u xerret lil dawk imkabbra f'qalbhom. Ruħi tfaħħar il-komor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Ninseli l-onja minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejknin mela b'kull ġid lil minu bil
tom il-barra bxej. U jitfaħar il-kowa tal-mulej, u l-ispirtu tijaj jifraq f'Alla, is-Salvatur tijaj. Ħaħsib Israel għaddejtiju, għax ftakar fil-ħnina tiju, bħalma wiet lill-Abram u l-nislu għal-dejjem. Ruħi tfaħħar il-kowa tal-mulej, u l-ispirtu tijaj jifraq f'Alla, is-Salvatur tijaj. Issa ser nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immoralità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Inbeled il-mewt fir-rebħa. Fejn hija mewt ir-rebħa tiegħek? Fejn hija mewt in-niggieża tiegħek? In-niggieża tal-mewt hi dnub, u l-qawwa ta' dnub hi l-liġi. Nizzuħaj lill-Alla li tagħna rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Irraddu ħajr lill-Alla. Alla ma jaħdimx kif jaħsibha l-bniedem, ix-xebba verġni issirhom, u dan seta' jseħħ għaliex Marija emnet fil-kelma tiegħu, u għalhekk iħinja. Inqumu bil-wifqa biex inkantaw bil-ferħ l-Alleluja, waqt li jgħaddi minn qudiemna il-ktieb tal-Evanġelju, imbaxxu l-kol rasna b'sinjal li aħna lesti li nilqgħu il-bxara tajba lil-lejla se titħabbrilna. Alleluja, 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 alleluja. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, il-mulej miegħek. Alleluja, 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 Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja Glorja lilek, lilek, mulej. mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qiegħed ikellem lin-nies, kien hemm waħda mara li refet leħinha minn qalb il-folla u qaltlu ħini il-ġuf li ġibek u s-sider li rdajt. Iżda hu qalilha imma tassew aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. It-tifjir lilek Kristu. Nibqgħu bil-wifqa biex nirċivu l-barka bl-Evanġelju mqaddes waqt li nkantaw l-Alleluja. U
hekk issa f'dan il-mument l-Evanġelarju jingħata lil Monsignor Isqof Anton Tewma u ibirek il-miġema u mhux biss imma wkoll lilek li qed issegwi din ix-xandira diretta illum l-Eid tal-Assunta. Issa minn hawn ftit ħin ieħor nisimgħu wkoll il-messaġġ tal-Isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex, ir-raj spiritwali tagħna. Ninsabu fi żmien fejn il-bniedem jagħti importanza kbira lil ġisem. Nieħdu ħsieb ġisimna, nieħdu ħsieb noqogħdu attenti naraw x'nieklu, noqogħdu attenti mill-mart, nipprevjenu mill-mart. Noqogħdu attenti biex lil ġisimna insostnuh anki permezz tal-eżerċizzi. Noqogħdu attenti biex nidru sew, nidru sbieħ. Nieħdu ħsieb il-ġisem tagħna. U naħseb li kollha kemm aħna naqblu li qed nagħtu importanza u forsi kultant importanza anki żejda lil dan il-ġisem. L-importanza lil ġisem qatt mi żejda sakemm tkun ibbilanċjata. X'jiġifieri bbilanċjata? Sakemm ma din l-importanza lil ġisem nagħtu wkoll l-importanza lill-ispirtu. Interessanti l-Vanġelu tal-lum, interessanti immens. Għax dik il-mara illi bdiet tfaħħar lil Ġesu, faħret il-ġisem imbierek, il-ġewf li laqek imbierek is-sider li inti rdajt il-ġisem. U Ġesu jibbilanċja dak li qalet dik il-mara qalilha iva mena. Iva imbierek il-ġewf, imbierek is-sider, imma imbierka iktar dawk li jisimgħu il-kelma talla u jħarsuha. Ġesu jaqgħad flimkien mal-attenzjoni, flimkien mal-importanza lil ġisem, jaqgħad l-importanza lill-ispirtu, l-importanza lir-ruħ, l-importanza lil dak li huwa ta' Alla. Hekk aħna ma ninsewx illi l-awtur tal-Ġenesi meta jiġi biex jirrakkonta l-ħolqien tal-bniedem jgħid illi Alla, immaġni sabiħa immens, illi Alla għaġen lill-bniedem mit-tajn tal-art, kemm sabiħa. Għaġen lill-bniedem mit-tajn tal-art. U mbagħad nefaħlu in-nifs tiegħu f'imnifsejh. Allura l-bniedem hu għaġna bejn tajn u spirtu ta' Alla. U ma nistgħux ninsewha dejn li aħna wkoll spirtu ta' Alla. Jiġifieri jekk jien nitħabat u nistinka minn filgħodu moħħi jibda jtektek fuq ix-xogħol. Il-ħidma li importanti biex naqilgħu x'nieklu, fuq il-flus, fuq id-dar li rrid innaddaf jew id-dar fejn se noqgħod jew id-dar li rrid nixtri jew il-flett ieħor ekstra li rrid nikseb biex ikolli iktar flus. U ninsa għal kollox l-aspett tal-ispirtu. Ninsa t-talb, ninsa il-ħsibijiet fuq Alla matul il-ġurnata, ninsa il-qudiesa tal-ħadd, ninsa li it-tfal importanti li nanrawimhom anki fl-aspett spiritwali, mhux biss fl-istudju, fl-sports, fid-danza, imma fl-aspett tal-fidi, fl-aspett spiritwali, inkunu sbilanċjati. Inkunu nisbilanċjaw il-miżjien. U allura jista' jiġri li nagħtu importanza żejda lill-ġisem għaskapitu tar-ruħ, għaskapitu tal-fidi. Tgħidu li dan kollu x'għandu x'jaqsam mal-festa li qegħdin niċċelebraw kemm għandu x'jaqsam, ħafna għandu x'jaqsam. Għaliex? Qegħdin niċċelebraw illum l-assunzjoni, it-teħejt kieku kellna ngħiduha bil-Malti, it-teħejt tal-ġisem ta' Marija mill-Ispirtu fis-sema. Dan il-ġisem illi aħna għandna li nħossu li jħossi l-ksieħ mhux il-lejla żgur, mhux hekk? Jekk hawn xi ħadd tħoss il-ksieħ aħjar fittex tabib.
Dan il-ġisem li għanna, li jħoss sħana, li jħoss il-ksieħ. Dan il-ġisem li jkun kontent, li jkun imdejjaq. Dan il-ġisem ġurnata kemm sabiħa dejn se jkun meħud mill-Ispirtu, trasformat, trasfigurat mill-Ispirtu ta' Alla fis-sema. U din hija verità. Din hija verità. Verità li ġrat lil Marija. Li ġrat qabel lil Ġesu, li ġrat lil Marija u li se tiġri lil kull wieħed u kull waħda minna. Għax aħna maħniex ġilda biss, aħna maħniex Adam biss, aħna maħniex laħam biss, aħna maħniex organi bioloġiċi biss, organi tal-ġisem biss, le. Imma aħna konsapevolezza, aħna kuxjenza, aħna sensibilità, inħossu, aħna ħsieb, naħsbu. U dawn għal-kem iġorrom il-ġisem, għal-kem inġorruhom aħna bħala persuni, imma huma lilin mill-ġisem. Huma ikbar mill-ġisem. Eżempju ċkejken ħafna. Il-ħsibijiet tiegħi huma ikbar minn ġismi. Għaliex? Kieku mhumiex ikbar minn ġismi jien ma nistax inwassalhomkom. Intom qegħdin tirċevuhom il-lejla l-ħsibijiet tiegħi. Qegħdin tisimgħu għaliex? Għax l-intelligenza tagħkom, il-ħsieb tagħkom, il-kelma tiegħi, il-ħsieb tiegħi u wis ikbar mill-ġisem, mill-ġilda tiegħi. Kieku ma nikkomunikawx. Kieku ma nikkomunikawx. Ara kemm sabiħa din il-verità illi aħna maħniex tajn biss. U rridu nqogħdu attenti b'mod speċjali fi żmienna għax fi żmienna din l-idea illi l-bniedem materja biss, jiġifieri titwielet, titwielet biex tkun bniedem da żmien, tkun twieled, tkun bniedem, titwielet biex tkun bniedem. Smajtu l-aħbar ta' wieħed mill-Istati tal-Amerika, tal-ġranet li tal-permess tal-abort sa twelejt. Titwilet il-lum biex tkun bniedem. Imbagħad l-oħra fuq l-istess aħbarijiet weħlet ma nafx kemm il-sena ħabs, tajjeb, għax maltrattat tarbija. Affarijiet tal-imġienen dawn. Affarijiet tal-imġienen. Imma hemmhekk qegħdin aħna. Għaliex? Meta nagħtu importanza biss lil-ġisem. Lil dak li jidher. Dak li ma jidirx għax għadu fil-ġuf tal-om, dak mhux ġisem, dik mhix persuna, le mhix persuna, dak proprjetà ta' min qiegħed iġorru. Kemm aħna żbaljati. Kemm aħna żbaljati. Allura l-festa tal-lum tallimna li dan il-ġisem tagħna se jittieħed mill-Ispirtu. U tallimna xi ħaġa sabiħa l-festa tal-lum. Forsi kemm anki forsi nies fostna li ma jimnowx, forsi anki kultant mhux tort tagħhom, forsi kultant tort anki tal-Knisja. Tiġri affarijiet li jiġru. Forsi tortana aħna kollha responsabbli tal-fidi ta' ħaddieħor, l-ewwel wieħed jien. U forsi ma jemnu, forsi żgħażagħ tagħna dbedu, ħsibhom biss biex jiddevertu, biex jieklu, biex jilbsu, biex fejn naf jien, biex jisifru, jieħdu ħsieb il-ġisem. U kultant naqtaw qalbna ngħidu dawn, taqtawx qalbkom. Għaliex? Għax dak l-Ispirtu tal-Alla li qiegħed fihom, illum jew għada se jirbaħ, kif rebaħ fil-ġisem ta' Marija. Dak se jirbaħ. U l-Ispirtu tal-Alla li hemm fihom, anki f'dawk li jgħidin ma nemmix f'Alla. Jina li Alla ma jizzi. Anki f'dawk l-Ispirtu tal-Alla li hemm fihom, dak l-Ispirtu se jittrasforma, se jbiddel il-ġisem, din il-ġilda li titmermer tagħna f'ġisem glorjuż. Meta jasal il-waqt. U allura ix festa ta' tama dejn tal-lum tagħna. Ix festa kbira dejn tal-lum. Illi Marija ixbija tiegħek tagħna fil-futur. Ixbija tal-ġemma li temmen fil-futur. Ejjew nitolbuha lil Madonna l-lejla biex sa fejn nistgħu aħna dan il-bilanċ bejn il-ġisem u l-Ispirtu nippruvaw nżommuh.
Interessanti immens, noqogħdu attenti għax il-Knisja jew aħjar il-Vanġelu ma jmurx kontra l-ġisem. Kien hemm żmien fl-istorja tal-ispiritwalità tal-Knisja fejn il-ġisem kien qisu jidher xi ħaġa second class, kera, ħażina. Le. Il-Vanġelu, il-fidi tagħna ma tgħidilniex hekk, anzi, lill-ġisem irridu nagħtuh il-valur, l-attenzjoni u l-importanza tiegħu, imma f'bilanċ. U tantu importanti l-ġisem għalina l-Kristjani illi ma rridux ninsew li Alla innifsu kemm sabiħa. Alla nnifsu sar ġisem. Ħa fuq il-ġisem tagħna. Ew nitolbu lil Madonna biex sa fejn nistgħu aħna mhux biss aħna imma l-familji tagħna u dawk ta' madwarna nippruvaw inżommu l-bilanċ bejn il-ġisem u l-ispirtu, bejn il-ħajja materjali u l-ħajja tal-fidi, bejn li naħdmu nistinkaw, nitħabtu il-ħajja kollha kemm taħbejt, imma wkoll bejn li nieqfu nikkomunikaw mal-missier, nisimgħu ikellimna, imberkin iktar dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha, nipparteċipaw għall-Ewkaristija tal-ħadd biex verament, minn issa stess inkunu qegħdin ngħixu il-glorifikazzjoni tal-ġisem tagħna, l-assunzjoni, it-teħid tal-ġisem tagħna mis-sabiħ ta' Alla. U hemmhekk smajna il-kelmiet ta' l-isqof ta' djoċesi tagħna, djoċesi ta' Għawdex, Monsinjur Isqof Anton Tewma. Kliem mimli erf qaddis imma attwalissimu. Il-kliem illi waslilna l-messaġġ li waslilna l-Isqof Anton. Issa ser nidħlu f'parti oħra tal-liturġija tal-lejla u ser inġeddu l-wedid tal-Magħmudija. Rejna fil-Magħmudija. Flimkien inwieġbu għal-mistoqsijiet taċ-ċelebrant billi għal 3 darbiet ngħidu niċħad. Imbagħad bil-kant nistqarru l-fidi tagħna billi nkantaw nemmen. Ħuti Eżies bil-misteru tal-Għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Ejjew inġeddu l-wedijiet tal-Magħmudija tagħna b'sinjal ta' impenn fil-ħajja nisranija tagħna. Eżies, tiġħdu lix-xitan biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla, iva niċħad. Tiġħdu lill-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom, iva niċħad. Tiġħdu lix-xitan li jqarraq u jħajjar għad-dnub, iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marija Verġni, bata u miet u difnuh, minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, il-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox, Missier Sidna Ġesu Kristu, li nissilna mill-ġdejt bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna,
iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. U issa naslu għat-talbiet ta' interċessjoni, però qabel ser ikun hawn id-berik ta' dawk miġbura il-miġema u anke jent qiegħed tidbirek int li qed issegwi din ix-xandira diretta tidbirek ukoll b'mod spiritwali ingħaqad magħna f'dan il-mument hekk baxxi rasek daqs li kieku qiegħed hawn preżenti fostna u għamel is-sinjal tas-salib. Sabiex u inti wkoll tagħmel interċessjonijiet personali tiegħek ma' l-interċessjonijiet li ser nisimgħu issa. Kristu għal dejjem, fiduċja kbira fl-imħabba tal-missier, ejjew nresqu it-talbiet tagħna. Verb divin, inta żilt il-Verġni Marija biex tammar fija bħal farka li ma titħassarx. Ħares lill-Knisja tiegħek minn kull taħsir tad-dinja. Kun magħna biex bħal Marija nibnu ħajjitna u l-familji tagħna fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Prinċep ta' Slim, iqaf mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof Anton u l-isfijiet l-oħra tagħna u mas-saċerdoti kollha. Imlijhom bl-erf qaddis u bil-qawwa tiegħek sabiex ikunu tassew għalliema u għaddejja tal-poplu tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sultan ta' qlubna, inta għadek issejħilna biex namlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħek. Żejjen lill-Knisja tagħna bżgħażagħ qalbina li ma jibżgħux iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Feddej tal-bnedmin, minn fuq is-salib intajtna lill-ommok biex tkun omna. Ħatkun din omna qrib is-sodda taħutna l-morda biex tfarraġhom u tgħinhom jaqdu d-batija tagħhom ma' tiegħek. U hekk is-salib ikun mezz ta' salvazzjoni u triq lejn is-sema pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, birek u qaddes lill-familji sabiex din l-om tas-sema tkun għalina ta' gwida tul il-mixja tal-fidi tagħna. Ħalli niġġeddu fik u nikbur fl-imħabba lejn xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis sit is-sema u l-art, int qed lill-Verġni Marija Sultana fil-lemin tiegħek. Għamel li jkun jissoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa fuq l-artal tas-sagrifiċċju, il-ħobs u l-imbit, frott tal-art u xogħol il-bniedem li se jinbidlu għalina fil-ġisem u d-dem tal-feddej. Magħhom nofru x-xogħol u fuq kollox id-batija u l-inkwiet tagħna, il-ferħ u t-tama tagħna, il-familji tagħna. Nofru id-batija u t-talb ta' ħutna l-morda u fuq kollox id-batija ta' tant popli li qed isofru għaliex għażlu li jimxu wara Kristu Ġesu. Il-ġabra tal-lum se tmur bris is-Soup Kitchen Madonna ta' Pinu fil-missjoni. Inkantaw fl-imkien mal-kor in-numru 5 mill-karti. Imbierek int mulejja.
تعطينا تعلق المتربة يكتع يكون يلينك تموت حبيب نشتيقك تكون تشتي بلوتيك صليبك بعطيتك جور كل يوم يكتعطينا تعلق قلبي التربة يكتع يكون يلي ليلك تموت Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej is-sakrifiċċju ta' tpattija u tifħir li se nofrulek fil-festa solenni tal-om qaddisa ta' Alla mtella fis-sema. Atina bih il-maħfra ta' dnubitna u għamel nroddulek ħajra l-dejjem bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Jek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sir qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. Għax illum il-verġni Malla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u xbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fiha. U bekk jisar ġbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għal poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja, Ġesu Kristu sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Issa tħallna fl-aqdes mument ta' din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika minn hawn ftit mumenti oħra għal kliem tas-saċerdot il-ħobs u l-imbit li tresqu lejn l-artal waqt l-offertorju jinbidlu fil-ġisem u d-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu iben Marija li llum qed infakru meta ġiet imtella s-sema bir-ruħ bil-ġisem. Verament hu mument qaddis. Is-sema tingħaqad mal-art u flimkien mal-anġli u mal-qaddisin u l-qaddisin jinkludu l-erwieħ eżistana li diġà qegħdin igawdu l-glorja tal-mulej. Hekk magħhom flimkien inkantaw qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla tal-eżerċti. Imbirek min ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Mela nkomplu ngawdu din l-għaqda bejn is-sema u l-art u nitolbu flimkien f'dan il-moment f'qalbna dak li nixtiequ. U l-mulej jekk kienu taġita lina jagħtihulna żgur. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata
għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa rat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, mod partikolari niftakru fi Frank u Michael Refalo. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġużepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-sewit, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi santnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti. Sistema ebda fl-ar.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Nixtieqlek il-paċi jint li qed issegwi din ix-xandira b'mod speċjali, il-paċi spiritwali kif qalilna Monsignor Isqof waqt l-omelija. Nisimgħu issa il-ħaruf tal-Alla, il-kelmiet li ħarġu minn fom il-prekursur tal-mulej San Ġwan il-Battista. Dan hu l-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. U issa nħejju ruħna anke aħna li qegħdin insegwu din ix-xandira għad qarbina tax-xewqa. Għalkemm aħna maħniex preżenti, m'intomx preżenti hawnhekk magħna, però xorta waħda meta magħmula bil-qalb u verament hekk tkun tixtieq li tirċievi l-Ġesu minkejja li ma tistax tirċievih sagramentalment tista' tagħmel it-qalbina tiegħek tax-xewqa. U tgħidlu alla volja ma tkunx taf talba formali, tista' tgħidlu l-kliem li tħoss dak il-mument, tgħidlu mulej naf li ma jistħoqlix jew inkella bħalissa ma nistax għax nisab indisposta jew indispost. Allura xorta nixtieqek daqs li kieku ser nirċevik sagramentalment, nixtieqek tiġi tal-inqas spiritwalment ejja għandi ħalli jiena nirċevik. U xorta waħda tkun tot ma toċ daqs it-qarbina sagramentali, imma darba qrajt illi tqarbina sagramentali titpoġġa f'kalċi tal-deb fil-waqt illi tqarbina spiritwali titpoġġa f'kalċi tal-fidda. U infakru anke il-Papa f'dawn l-aħħar jiem ħeġġeġ biex ma nattendux dawk li jistgħu b'saħħithom jattendu il-qudiesa personalment imorru l-Knisja jingħaqdu mal-miġema maħuthom fi Kristu u imorru jkunu preżenti. Il-quddies fuq il-mezzi soċjali huwa mezz għal dawk li ma jistgħux joħorġu mid-dar għal raġuni valida, mod speċjali anzjani u morda u forsi wkoll dawk li jieħdu ħsiebhom. Palissa bedajt qarbin hawn miġema kbira llejla hawn ħafna nies hawnhekk f'Tapinu u bħalissa qed jitwassal għandhom Ġesu Ewkaristija u anke f'dan il-mument hekk jiġini f'moħħi illi Ġesu inti verament tersaq biex tiltaqa' miegħu biex tirċevih immu jiġi jiltaqa' miegħek f'nofs it-triq u jiġi għandek
u ssir hekk issir tabernaklu ħaj bħalma kienet Marija għal 9 xhur meta ġarritu fih dana. Inkomplu nsegwu l-kant sabiħ li qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Ma' Marija miġbura ħajrin roddu lil-mulej ġitu tentu lil-najżomna jibqana li ġej enna lil-o Marija dan il-ħobsek għadis sabiex biħek aħna faħru lil-għadis tal-għaddisin.
taġuh ma jaqtuni. Tajjex lil-Marija miġburin, meta b'ġismek nitmantnew, insiru knisja ħajja. Verbum caro factum est, verbum panis factum est, verbum caro factum est, verbum panis factum est. Inqumu bil-wiefa. Nitolbu. Issa li ħadna sem il-mejda tas-sema, nitolbuk mulejja l-latana biex għattiba tiegħek neħilsu minn kull den li jedditna aħna li nagħtu ġieħ lill-lom qaddisa ta' Alla mtella fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Permettu li nirringrazzja l-isqof tagħna Anton li preseda din l-Ewkaristija u għal-kelma qawwija li waslilna. Nawgurawlu minn qalbna issa li fil-ġranet li ġejjin ikun qed jiċċelebra l-anniversarju meta il-mulej jażlu biex ikun ir-raj ta' din id-djoċesi, ir-raj tagħna. Nawgurawlek minn qalbna eċċellenza u nitolbu għalik. Grazzi mill-qalb ukoll l-isqof George Buġejja li kien hawnhekk magħna u matul is-sena sikwit ikun hawnhekk ukoll propju biex ikompli, ixandar, iwassal il-kelma tal-Alla kif dan is-santwarju. Nirringrazzjawk mill-qalb. Grazzi lis-saċerdoti kollha li konċelebraw, lill-kappillani, ir-retturi li organizzaw trasport u n-nies li organizzaw anke gruppi u trasport minn Malta. Grazzi lis-sisters li jenuna hawnhekk partikolarment l-Ursolini u r-reliġjużi. Subin u bniet kemm għandhom preżenza importanti hekk f'dan is-santwarju, partikolarment fis-servizz tal-akkoljenza u sintendi mbagħad mir-reliġjużi subien anke fil-qrar. Nixtieq ngħid grazzi minn qalbi lil dawk li animaw il-liturġija, il-kor djoċesan immexxi partikolarment minn Dorien Portelli. Grazzi wkoll il dawk li preparaw il-liturġija, il-fjuri, il-loġistika kollha, dawk li ġew jenuna. Hekk nitolbukom biex il-lejla kull siġġu rid jinġabar minna. U allura dawk li ilhom jaħdmu hawnhekk għal tant ħin jeħtieġu l-għajnuna ta' ħafna minkom, partikolarment fejn hemm irġiel. Il-folding jidħlu fis-santwarju, l-oħrajn jinġabru biex jitniżlu fis-sala taħt it-suntir tal-Knisja. Il-Knisja se tibqa' miftuħa sa nofs il-lejl ikun hawn qudiesa, il-moviment Ewkaristiku jagħmel l-adorazzjoni. Imbagħad għada fil-5:30 gruppi ta' familji jitelgħu fuq l-olja ta' Ammar u jkun hemm l-Ewkaristija matluħ ix-xemx. Hawnhekk il-quddies ikun bħal-jum tal-ħadd. L-aħħar u mhux l-inqas, grazzi għal ġenerożità kbira tagħkom. Il-ġabra tal-lejla kienet ġeneruża ħafna. 2273. Grazzi mill-qalb. U allura it-totala Soup Kitchen li mbagħad se nippreżentaw il-Sister Natalie u l-komunità tal-Uliet il-Qalb ta' Ġesu li qegħdin fil-munxar biex jagħmlu din is-Soup Kitchen fil-missjoni il-ġabra totali matul l-4,500. Odu attenti jintom uħerġin, għattu ċans l-anzjan il-dawk li ridu jmorru Malta fejn mitrabi, attenti biex ma jaqgħu iweġġaħat, partikolarment x'kien tkunu tilejn fil-minibuses, ix-xarabank jew il-karozzi. Kulħadd jieħu ftit ħsieb tal-oħrajn.
il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. ċelebrazzjoni tal-Eid tal-Assunta l-lum l-14 ta' Wissu tas-sena 2026 din il-velja ta' talb illi kif edna fil-bidu ta' din ix-xandira tant kienet għal-qalb il-qaddej tal-Dummi Kilattard illi l-fdalijiet tiegħu jinsabu f'dan is-santwarju u kienu illi organizza dawn il-velja ta' talb u matul is-snin kibret u waslet issa din iċ-ċelebrazzjoni tant qawwija u sabiħa f'dan is-santwarju tant għażiż għalina l-koll. Aħna minn hawn jiena u Lelio Spiteri flimkien mat-tekniċi tagħna illi wassalna ilkom din ix-xandira. Jekk nixtiequlkom minn qalbna l-lejl it-tajjeb, nixtiequlkom il-festa it-tajba ukoll u dejjem nersqu lejn il-protezzjoni ta' din l-om tant għażiża. Ħanerġa' nirrepeti dik il-ġakolatorja li qed fil-bidu. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Digiun